L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-komunitajiet tagħna fl-bliet u l-irħula rridu nagħtuhom postijiet indaf u l-ispazji miftuħa li qed noħolqu jridu nżommu b'mod tajjeb. Dan kien il-messaġġ li l-Prim Ministru Robert Abela għadda f'żewġ żjarat li għamel it-tnejn filgħodu fl-laqgħat mal-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni u dawk ta' Project Green. Fil-laqgħa mal-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni fl-uffiċini tagħhom f'Ħalluqa, il-Prim Ministru Robert Abela nnota l-investiment li sar f'tamir modern u aktar effikaċi favur l-indafa pubblika. Saħaq li l-ħidma favur proġetti ta' riġenerazzjoni u tisbieħ ta' postijiet trid tkun akkumpanjata minn ħidma oħra importanti li żżomm dawn l-ispazji notfa. Fil-fatt filwaqt li l-Prim Ministru ringrazzja lil dawn il-ħaddiema tax-xogħol imprezzabbli tagħhom favur pajjiż nadif, sostna li l-komunitajiet tagħna jistennew ambjent sabiħ iżda fuq kollox postijiet notfa li jridu jkunu komplementati mix-xogħol tal-ħaddiema tad-diviżjoni flimkien ma' responsabbilta kollettiva taċ-ċittadini. Tlaqna mill-Cleansing Department. U għemmek kelli laqqa li ma konċ qed tistenna li kienet se tkun kbirek mill-ħaddiema, huwa dipartiment li jiffoka fuq iż-żamma tal-indafa pubblika. Għaliex bdejna nżuru dan id-dipartiment, bdejna propju l-ġimgħa minn dan id-dipartiment bħala messaġġ ta' priorità li qed nagħtu lis-settur. X'ismajna mingħand in-nies dal-aħħar ġimgħa dwar l-importanza taż-żamma tal-indafa pubblika, jiena li hija kruċjali. U kruċjali mhux biss meta nitħattu kif kellmu il-ħaddiema llum dwar it-tisħiħ tas-settur turistiku, iżda it-tisħiħ tal-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin. Fi żjara mbagħad fil-Park ta' Benajsa fejn iltaqa' mal-ħaddiema ta' Project Green fuq il-lan tax-xogħol, il-Prim Ministru qal li f'dak li ħadd ieħor irid jagħmlu maħżen għall-containers dan il-Gvern għamlu spazju aħdar għall-familji u issa rridu naraw post miżmum u sabiħ għad-gawdija ta' kulħadd. Dr. Abela qal li dan il-park hu eżempju ieħor tal-għan tal-Gvern favur li jkompli jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tan-nies u sostna li l-ħaddiema li jaħdmu favur iż-żamma ta' spazji miftuħa qed wettqu ħidma importanti marbuta ma' dan l-għan. Fiż-żewġ żjarat il-Prim Ministru rrimarka r-riżorsi u l-appoġġ li ħaqhom l-ħaddiema flimkien mal-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom u jisaħħaħ lil ħaddiem. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Robert Abela waqt iż-żjarat kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield. S'dan it-tant f'messaġġ fuq il-midja soċjali, is-Segretarju Parlamentari Bedingfield tenna li għall-ewwel darba fi 30 sena se jkunu qed jitjiebu l-pagi u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema kollha tad-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni. Amma l-isbaħ aħbar li kellna dalodu forsi kienet dik li kellmuni wkoll qalu l-Prim Ministru. Ħarsu li l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħna ma ħaqniex żidiet u li jiena stajt immur biċċi minn quddiem. Smajthom u kont naf minn qabel għax għamilt ftit ta' riċerka minn qabel. Illi l-ekonomija ta' dan il-pajjiż hija waħda li tippermetti illi nagħtuhom dak iż-żidiet li qegħdin jitolbu, talbu żidiet li għalihom huma ġustifikabbli, huma ġusti.